Rapport ġdid juri li l-mod kif it-turisti esploraw il-Gżer Maltin huwa ferm aktar dinamiku milli jindikaw iċ-ċifri tradizzjonali tal-waslit u li l-jielim għattajn fil-lukandi. L-istħarriġ Go Trends bażat fuq data anonima ta' roaming sab li ħafna viżitaturi ma jqattawx il-lejl fl-istess lokalità fejn ikunu bdew il-ġurnata. Kull nazzjonalità għandha xejri differenti ta' movimenti u preferenzi. Italjani per eżempju ma fost l-aktar viżitaturi li jażlu l-kottonera fil-għaxija minkejja ħafna minnhom ikunu qed joqogħdu f'lokalitajiet oħrajn. Taħseb li għax aħna Malta ngħidu Malta żgħira kulħadd imur l-istess postijiet. Imma le meta tibda tanalizza fejn imorru n-nies u kif jimxu n-nies minn post tal-ieħor. Pereżempju naraw ukoll persentaġġ ta' nies li jiġu Malta għal ġurnata waħda ma jorqdux hawnhekk, jista' jkun huma cruise liners, jista' jkun waqfu bej flight u ieħor. Ir-rapport juru wkoll differenzi fil-mod kif nazzjonalitajiet differenti esperjenzaw il-btala tagħhom Malta. L-Amerikani għandhom tendenza li jżuru attrazzjonijiet kulturali matul il-jum u bħala medja jqattaw kważi 4 ijiem fil-Gżejjer. L-Awstraljani min-naħa tagħhom jibqgħu għal kważi 6 ijiem. Il-Pollakki kienu fost l-aktar viżitaturi li marru għawdex waqt il-Karneval u ma wkoll rappreżentati sew fi żjarat lejn il-Meliħa u l-Qawra. Il-Mekka tad divertiment ta' paċi fil-Los Angeles jibqgħu popolari matul il-lejl fost turisti Ingliżi, Taljani u Pollakki. Ngħidlek kulħadd jippreferi joqgħod San Ġiljan ma nkunx korretta, għax għandek nazzjonalitajiet differenti li wkoll il-Pollakki jħobbu l-mellieħa pereżempju. So, żdied hemmhekk ukoll akkomodazzjoni il-belt żdiedet ukoll qabel ma tantx konna naraw nies li jqumu l-belt, il-belt is-soltu jkun biżi ħafna fil-għaxijiet. L-istħarriġ juri li l-Amerikani preferu jommu f'bajjiet kostali u 49% ta' turisti li żaru ħaġar kienu Pollakki. Turisti Taljani kienu l-iżjed ikkonċentrati f'żoni urbani storiċi bħal Belt u l-Imdina. Ir-rapport jindika wkoll li t-turiżmu kulturali mhuwiex biss għas-sibtijiet u l-ħdud, biżjarat lejn attrazzjonijiet kulturali bħal konkatedral ta' San Ġwan u l-Imdina ikunu mqassma ugwalment matul is-7 ijiem tal-ġimgħa, filwaqt li l-attività finħawi bħal Marsa Xlokk tiżdied sostanzjalment fil-ħdud.